Aktar reazzjonijiet pożittivi għal-pjan tal-Partit Laburista għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Pjan li se jwassal ukoll biex pajjiżna ikollu aktar arja nadifa. Kien hemm ħafna li ħasbu, kien hemm nies xettiċi li qalu isma' dina l-Partit Laburista se joħor xi ħaġa ħaf bejt, nofsa msajra. Fil-fatt illum rajna biċ-ċar bil-mod kif ġiet ippreżentata illi hija msajra sew. Jiġifieri jidher biċ-ċar kemm sar studju dwarha din, kemm saret b'mod professjonali u anki llum dawk in-nies li kienu xettiċi jew inkella qed jistaqsu xi mistoqsijiet bħalma saqsejt anki jiena bid-diffikultajiet illi jiena narhom bħala lejmen għax jiena m'iniex bniedem tekniku, illum ir-risposti kienu ċari, it-triq hija ċara. L-istess għal-General Workers Union għal-UHM milli saħħu li permezz ta' dan ir-roħs se jonqsu l-pizijiet minn fuq il-Haddiema Maltin u Ghawdxin. Huwa kredibbli u fattibbli. Fattibbli għal fatt li jitkellem bl-iktar mod ċar, speċjalment kif ħassu l-pizijiet minn fuq il-ħaddiema l-pensjonanti u l-familji tagħhom fir-rigward tat-tariffi tad-dawl u l-ilma. Xi ħaġa li kienet terri lill-poplu Malti għaxu kollu. Li ikollok proposta li tnaqqas il-kontijiet tal-ħaddiema li tfisser li tista' tirrifletti tajjeb għall-ekonomija. Ovvjament ukoll din ħatħalli impatt tajjeb fuq il-businesses u fuq l-ekonomija Maltija b'mod ġenerali. Il-UHM kellha kliem ta' tifħir ukoll għall-proposta tal-Partit Laburista li l-Gvern jibda jibgħat esperti fid-djar biex jindikaw liema appliances jaħlu l-aktar u jgħinhom jiskrappjawhom. Għalija hija pożittiva ħafna għax kompletejn fil-bidla tal-kultura. Ġifieri aħna ħatejna biex dak li jkun ma jaqtax qalbu. Jara x'hemm bżonn isir biex jagħmel il-pass li jmiss biex id-djar tagħna jsiru iżjed effiċjenti. Fil-jiem li għaddew kien hemm reazzjonijiet pożittivi għal pjan tal-Partit Laburista traħis fil-kontijiet mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem, mill-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Restoranti u mill-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi.